Ninsab ferħan sodisfatt fisem in-nies tal-Qala sewjien bħala Sindku u anke l-Kunsill Lokali tal-Qala għax mal-ewwel ħriġna all out kontra dan il-proġett. Dan kien proġett li kien se jiżverġna dik l-erja kollha tal-Qala, parti magħrufa bħala Tamuxi, hemmhekk xejn ma kien hemm bini ħlief din il-binja u mal-akwati. Nixtieq nirringrazzja lill-medja kollha li għenitna u nemmen bisħieħ li dan il-proġett mhux ma seħħx minħabba l-outcry tan-nies li kien hemm. Dan ma kienx ċajta għax minħabba dan il-proġett kien ser jiftaħ floodgates fuq area soħra simili bħal dan tal-Qala. Aħna l-Qala mhux dan biss l-applikazzjoni għandna, issa nisperaw li l-każ ta' Hondoq jispiċċa bħalma jispiċċa dan ukoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.